Isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Inġbarna l-lum lej bħala komunità ta' saċerdoti biex nifqu ftit u f'dil wafqa nkunu nistgħu noqogħdu ftit miegħek. Nifqu ftit mill-ħafna ġiri attivitajiet, però qegħdin ukoll hawn f'post partikolari fejn hemm il-kelma ejja, ejja. Ħallimu lejda l-moment ikun ukoll ta' qawmien spiritwali fil-qalb tagħna. Inħallu dal-moment ikun imdawwal b'saċerdot virtujiet qaddisa Tum Mikiel. Kemm nixtieq li ninvistak, o Ġesu sagramentat, f'kull artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandonat. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kemm nixtieq li l-qlub kelli ta' kemm huma lejk ingrati u ta' dawk li ma jarfukx biex tant qlub lilek kont nagħti. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imma għaliex qalb waħda tajtni kollha lilek jien nagħtiha bħala vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu de Ġesu għatla tinsini, fidi u tama kattar fija u bin-nar tal-imħabba mlini. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. O Ġesu, fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xerreddel barka tiegħek b'mod li tibqa' dejjem miegħi. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek kull li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nippreparaw issa biex flimkien nitolbu t-talba tal-għasar. U Alla ejjeħlisni, glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mulej Alla si tal-glorja li bid-dawl tal-jum sebbaħtna, friġlejk ners u bit-talb tagħna li lek nofru dan il-għasar. Din ix-xemx li qed tħallini. F'dan il-ħin għażiż ta' ġabra
nitolbuk mulej bil-qima, la tħallix id-lammik idna wara lejja tal-ġurnata. Isma talbna missir twajjeb wint waħdini tiegħu daqsu li ta' dejjem jisaltnatkom ma l-Ispirtu faraġ tagħna. Amen. Jien għamiltek dawl tal-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tasal. O Alla, għati lis-Sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-Sultan. Jinżel mill-muntanji jislim lill-poplu, tinżel mill-għoljiet il-ġustizzja. ħajdum kemm iddum ix-xemx, kemm idum il-qamar minn żmien għal żmien. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Quddiemu jitbaxxew l-għadewwa tiegħu, dawk li huma kontrih it-trab jilaqgħu. Iqimuh is-slaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Jien għamiltek dawl tal-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tasal. Il-mulej isalva l-fqajrin u jaħlishom mill-moħqrija. Għaxu jeħles lill-fqir li sejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Jeħlishom mill-qerq u mill-moħqrija, demmhom għażiż quddiem għajnejh. ħajjitolbu għalih dejjem u jibberkuh il-jum kollu. Ikun il-frott tiegħu bħal Libanu, iħaddru l-uċċuħ bħal ħaxix tar-raba. Bih jitbirku l-ġnus kollha tal-art, il-popli kollha issejħulu ħini. Imbierek għal dejjem l-isem imsebbaħ tiegħu, timtela l-art kollha bis-sebħ tiegħu. Amen, amen. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej isalva l-qajrin u jaħlishom mill-moħqrija.
ġiet is-salvazzjoni u s-saltna ta' Alla tagħna. Niżżuk ħajr mulej Alla li tista' kollox li jint u li kont tal-li ħadd il-qawwa l-kbira tiegħek u bdejt is-saltan. U jingħata l-ħlas mistħoq lill-qaddejja tiegħek il-profeti. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. U huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-saħħa ta' demm il-ħaruf u bis-saħħa tax-xhieda li taw. Għalhekk ifirħu s-smewiet u intom li tagħmru fihom. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ġiet is-salvazzjoni u s-saltna ta' Alla tagħna. L-ewwel ittra ta' San Pietru. Wara li naddaftu rbieħkom billi qagħdtu għall-kelma tas-sewwa biex ikollkom tassew l-imħabba tal-aħwa, ħobbu lil xulxin b'qalbkom kollha u b'qawwa kbira. Intom twelidtu mill-ġdid mhux minn nisel li jitħassar, ma minn nisel li ma jitħassarx, bis-saħħa tal-kelma ta' Alla li tgħix u tibqa' dejjem. Il-mulej u għaraj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura iqegħdni. Glorja lill-Missieru l-Liben u l-Ispiritu Santu. Hekk il-virtù se nitkellmu dwarha llum hija il-virtù ta' kif Dummikil għex id-tbatija b'mod partikolari waqt il-marda tiegħu jew il-mart tiegħu. Meta konna seminaristi kien jirrakkontalna kif ta' 37 sena kien sejjer l-Awstralja u tfaċċatlu il-marda tal-ażma. U kif ta' 55 sena kellu il-bidu tal-Parkinson. Kien bniedem imġarrab bil-mart u d-tbatija. Fl-1969 u 96, skużawni, l-Isqof Kawki qal inkompli x-xogħol ta' Dummikil bħala direttur spiritwali tas-seminaristi. Għax ta' 63 sena, kawża tal-mart, ma setax jibqa' joħroġ iżjed mid-dar, tant li l-aħħar 4 snin ta' ħajtu għaddihom fis-sodda. X'inhu s-salib għal Dummikil? Meta kien ikellimna bħala seminaristi fil-kappella tas-seminarju, kien spiss jispjega is-salib bil-ġesti. Waqt li jipponta sebbu il-kbir tajdu ix-xellugija il-fuq, kien itenni din ir-rida tiegħi. Imbagħad bis-seba' l-ieħor ta' idu ix-xellugija kien jaqsam b'mod orizzontali is-seba' ippuntat il- fuq u jgħid
ġrat xi ħaġa u ma ħallitx ir-rieda tiegħi isseħħ. U biż-żewġ tiswaba kien jifforma is-salib. Kellu ħafna xewqat Dum Mikiel, ir-rieda tiegħu fosthom li jara f'dan is-santwarju komunità ta' ħajja kontemplattiva bit-timbru tal-Madonna ta' Pinu. Imma din ix-xewqa kienet waħda minn ħafna xewqat oħra li għal Dum Mikiel għexhom bħala salib. Kien ibati wkoll għax bħal San Ġwan il-Battista ma kienx jibża jgħid il-verità, anki jekk l-istess superjuri tiegħu mhux dejjem kienu jifhmuh. F'kitba tiegħu intitolata Riflessjonijiet personali waqt il-Mart, inkitbet fl-1997, jgħid li jekk Ġesu sar bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub, allura b'xi mod għadda minn dak kollu li qed ngħaddi issa jien waqt il-mart propju tiegħi. F'dawn il-mumenti kont niftakar fil-preżenza fostna ta' Ġesu fl-Ewkaristija billi nispottja jew nġib quddiem il-menti tiegħi xi tabernaklu skont fejn kont inkun. Dum Mikiel kien kapaċi qiegħed lil Ġesu fis-salib u hekk is-salib jinbidel fil-preżenza ta' Ġesu kurċifiss. Is-sentenzi osra li kien iħobb jirrepeti waqt il-mart kienu jżommuh maqut ma' Alla. Kienu fil-fatt l-armi li Ġesu uża biex jirbaħ bihom ix-xitan fid-deżert u kienet sentenza waħda li serviet biex ħallil jirbaħ il-ġenna. Quddiem it-tbatija Ġesu għaraq l-għaraq tad-demm. San Pawlu sejjaħ dan l-għaraq bħala taqbida, meta jgħid tqabbad it-taqbida. U jtenni dan fl-ittra lir-Rumani kapitlu 7. Inħoss din il-liġi ġewwa fija, jgħid San Pawl, meta rrid nagħmel it-tajjeb ifeċ quddiem il-ħażin. Skont il-bniedem ta' ġewwa toġobni l-liġi ta' Alla, iżda nilmaħ fil-membri ta' ġismi liġi oħra titqabad kontra l-liġi ta' moħħi u tjassarni taħt il-liġi ta' dnub li hemm ġo ġismi. Fiex kienet tikkonsisti t-taqbida kontra l-liġi ta' moħħi għal Dum Mikiel? U għandna kwotazzjoni. Meta xi tobba, xi nersis jew oħrajn li kienu jisservuni waqt il-mart ma kienux jagħmluh dan b'kompassjoni, kont inħoss rabja għalihom. Imma hu ma kienx iħalli l-istess rabja tirbħu u tinbidel f'korla u jkompli jgħid kont nikkalma billi niftakar li Ġesu jridna inħobbu l-edewwa tagħna jew aħjar fil-każ tiegħi il-kruċifissuri tagħna. Hekk is-sentenza qasira ta' Ġesu ħobbu l-edewwa tagħkom kienet waħda mill-armi li Dum Mikiel kien jiġġieled biha u jirbaħ. It-taqbida kienet tmiss ukoll it-talb tiegħu l-isfera tat-talb. U jgħid hekk: minkejja li tkun is-soltu titlob għal ċertu tul u minkejja li tħoss din ix-xewqa, waqt il-mart ftit ikollok saħħa titlob. Lill-oħrajn kont ngħidilhom prayers always work, but in his time, his way, his speed.
U jien kont nistenna li jsir xi tip ta' magic fi żmien adattat tiegħi. U l-magic ma sseħħx. U Don Miquel jibqa' hemm ma' Ġesu abbandunat, però mhux passività. Naraw kif. Taqbida oħra kienet din. Jgħidlek, kontu għadni nħoss li l-mewt tiegħi fil-qrib. U jkolli nħalli kollox, però jien m'iniex daqshekk distakkat. Kont għadni nieħu gost mal-familjari tiegħi. U jkompli jikteb jien aktar sensibbli mill-firda mill-familja milli sensibbli għax-xewqa tal-għaqda ta' Ġesu wara il-mewt għall-eternità. U dan kollu wara li min jaf kemm il-darba irrepetejt aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Kont ngħid ukoll li kull ċaħda, kull takkisa, kull telf, iżda għotja lill-Alla u akkwist li jġib il-paċi fil-qalb. U jien kultant il-mewt, l-enfasi sensibbli tiegħi hija aktar favur aspett ta' telf milli ta' akkwist. Id-batija kienet ikbar għal Don Miquel għaxu kien konxu kemm l-istess dbatija għandha qlieħ, imma frattant isib qudiemu il-bniedem ta' ġewwa li jipprova jfixklu u jiskoraġġih. Jgħidlek. Issa waqt il-Mart, kemm inħossu tqil li ma nistax inwettaq ċerta attivitajiet bħalma huma l-kuntatti li kelli ma' xi saċerdoti u seminaristi u oħrajn, li nattendi għal xi attivitajiet ta' pinu, li nagħti semi fil-grupp missjonarju Awċi u nagħmel esperjenzi missjonarji kif kont nagħmel kull sajf. Dawn huma l-istqarrijiet tal-bniedem imġarrab. Bħalma tgħid littra lil-Lut fuq Kristu kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra dnub. Għalkemm kien isemmi s-sentenza spiss isemmija it's costly either way ikollok id-batija kull kif sew jekk tgħix tajjeb sew jekk tgħix ħażin, jgħid kemm ikolli nisforza biex inkun rassenjat u nħaddan is-salib ta' Kristu u nevita li nħaddan l-għowda ta' Ġuda bin-nuqqas ta' rassenjazzjoni. Iva, Don Miquel kien bniedem fil-veru sens tal-kelma, kif Kristu kien il-veru bniedem li tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubedjenza. Stqarri oħra kienet din. Kultant niġba u niddejjaq mill-mediċina u mill-visti antit-tobba. Kif kien jirnexxielu jirbaħ din it-tentazzjoni? Billi jagħmel motiv f'moħħu jobdi il-5 kmandament la toqtolx li jinkludi li għandu jieħu ħsieb ukoll ta' saħħtu anke waqt il-mard. Sentenza oħra li kien spiss jirrepeti kienet my disappointment is his, God's appointment. Fid-dawl ta' din is-sentenza, Don Miquel jistqar kemm l-esperjenza tal-mart u s-salib meta torbothom mar-rieda ta' Alla u meta tqiegħed fihom lil Ġesu kurċifiss, din l-esperjenza tgħinek tikber. U jgħidlek,
il-mart għamilni iktar matur, anki fil-kuntatti spiritwali mal-oħrajn. Fid-dawl ta' dan nistqar li jitbatija tista' toqgħod mal-ferħ, anzi li bis-sinjal tas-salib biss nistgħu naslu għal veru ferħ nisrani. Għad-domanda: x'kien jagħmel Dun Mikil meta waqt it-tbatija u l-mart kien isib ruħu donnu imkaxkar mill-ħsibijiet tad-dinja? It-tenni li kien joffri il-mart tiegħu lill-Alla. Din kienet il-quddies għal Dun Mikil, speċjalment meta spiċċa f'qiegħ ta' sodda, joffri lilu nnifsu lill-Alla kif jagħmel is-saċerdot fuq l-altar. Jgħid li meta wieħed joffri il-mart tiegħu lill-Alla, l-istess marda tinbidel f'talba ta' apostolat. Hawn dil-kwotazzjoni. Din l-offerta mhix biss ta' ġid tal-poplu tal-Alla, iżda wkoll ta' ġid spiritwali personali. Din l-offerta hija forza morali kbira lil marit l-aktar f'perjodi ta' solitudni. Dik is-solitudni li aktarx hi l-ikbar sofferenza anki għal dak li mhuwiex marit. Li jbiddel Dun Mikil kull sofferenza, kull solitudni f'offerta lill-Alla. Mhuwiex dak li jgħid San Pawl fl-Ittra Rumani: nitlobkom ħuti għal ħnina ta' Alla, offru ġisimkom b'sakrifiċċju ħaj, qaddis, joġob il-Alla, jiġifieri l-qima spiritwali tagħkom. Sentenza marbuta ma' Dun Mikil li spiss kien jirrepeti hija misluta mill-innu Ewkaristiku Int tallimna tan-niket Elena. Kien ixandar li Alla u tant onnipotenti li jħobbna u li hu kapaċi joħroġ il-paċi is-sabar, joħroġ il-paċi mis-sabar u lena minn niket. Fil-qiegħ nett ta' tbatija tiegħu, Dun Mikil irnexxielu jsib il-veru għena jew aħjar il-faraġ li kien rifless fil-ħarsa serena ta' wiċċu. Il-kelma ta' San Pawl: Alla ifarraġna fil-hemm kollu tagħna biex aħna permezz tal-faraġ li bih Alla jfarraġ lilna nkunu nistgħu nfarġu lil dawk kollha li jinsabu f'kull xorta ta' hemm, issir kelma vera fil-ħajja kollha ta' Dun Mikil. F'kull niket u salib tal-ħajja tagħna, Dun Mikil għandu kelma u eżempju ħaj ta' xiġifieri il-faraġ u lena.
Il-mulej xabba lil min huwa bil-ġuħ tal-ġustizzja u imlijom b'kull ġid. U l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla Salvatur tiegħi. Għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. U wera l-qawwa ta' drihom, xerret il-dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ, u l-onja batom il-barra b'xejn. Għal-mawiet il-missirijietna, bris Abram u nislu għal dejjem. Glorja lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej xibal dawk li huma bil-ġuħ tal-ġustizzja u imlijom b'kull ġid. Il-mulej u s-Salvatur tagħna jibirek il-poplu tiegħu b'kull barka spiritwali. Nerfgħu sibijietna lejh b'rat ta' ħajr u b'devozzjoni kbira nitolbuh. Alla ħanin, ħares il-Papa u l-Isqof tagħna. Kun twajjeb mulej mal-Aziza Art Welidna. Iġbor il-lulidek kollha madwar il-mejda tiegħek. Aruf Talla, iqaf ma' xebbiet u lied gżiritna li jikkonsagraw lek il-verġità tagħhom. Ijiet il-ħut tal-mejtin fil-mistrieħ u s-slim tiegħek għal dejjem. Jitqaddes ismek, tiġi ikolli tritin kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kull jum għatina llum, ħafrinna d-nobitna, ħalma naħfru l-minuħati għalina, għanna ħannix fit-tigri. Mulej, aħna naqdu dmirna billi nofrulek dan it-tifħir ta' fil-għaxija. Nitolbu ħnina tiegħek biex qalbna ma tiedaqat taħseb fuq il-liġi tiegħek u nħarsuha ħalli jogħġbok tagħtina d-dawl u l-premju tal-ħajja ta' dejjem.
bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix fis-saltam flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej jibarikna jħaresna minn kull deni u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Xħalli li f'qalbi dan l-asar. X'qalli l-mulej bil-preżenza, bil-persuna ta' Dum Mikiel illum. U għat-tip ta' domandi li Dum Mikiel kien iħobb jistaqsi jew jenna nirriflettu. X'qalli il-mulej? Flimkien ngħidu t-talba s-sena pastorali, ngħidwa f'qalbna. U Alla tagħna irrodulek ħajra r-rigal ta' dan iż-żmien li int qed tagħtina, inna narfu li inti missier mimli ħniena u li aħna wliedek il-maħbuba. Inta sew tieħu ħsiebna. Tħallinix inħossuna minn sija minnek meta nirsqu lejk ħerqana nitolbuk tenna. Intilqana kif aħna. Tħallinix inħossuk il-bot minna meta narfu kemm aħna dajfa u nsibuha bitqila biex naċċettaw lill-oħrajn lilna nfusna. Intaħfrilna kull ħtija. Tħallinix inħossuk inkorlat għalina imma lanqas li naslu biex nitilfu kull sens ta' dnub. Intħobbna bimħabba kbira. Tħallinix ninfirdu bejnietna minħabba pika ejra u mibeda. Inti bat l-istess ibnek biex isir bniedem bħalna. Tħallinix nidisprezzaw lil xi ħadd jew lil xi ħud minn ħutna u nqisuhom inqas minna. Intbat l-ibnek biex imut għalina, tħallinix infittxu l-ewwel interessi tagħna jew tal-familja tagħna. Intbat fuqna l-Ispirtu Santu li daħħalna fil-Knisja, tħallinix ningannaw irwieħna u naħsbu li nistgħu nemmnu fik jew niltaqgħu miegħek mingħajr il-komunità li temmen. Ġesu ibnek tagħna lill-Ommu Marija bħala omna, għatina li nisimgħu tidwi f'widnejna f'moħħna u f'qalbna l-istedina tagħha għamlu dak li jgħidilkom u għall-benefatturi ħajjin u mejtin missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu ma fis-sliem.
ġodda, surit qodma jispiċċaw, bitwemmin ġo qalbna nħossu, dak li sensi lej jaraw. Lil-missier inroddu liben, qalbna kollha b'kull tifħir, lejhom madberik ta' qalbna, imħabbitna l-fuq it-tir, lill-ispirtu li ġej minnhom, ħajru kol xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Faħru l-mulej u ngħidu ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-Birom Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Kelma żgħira ħafna qabel ma mmorru lejn id-djar tagħna. Nixtieq nirringrazzja lil Father Alex ta' din ir-riflessjoni sabiħa li għamlilna meħuda mill-kitbiet u mill-omerji ta' Dum Mikiel. Naħseb li s-suġġett tal-lejla jolqotna li ilna l-kol kemm aħna, suġġett tal-batija, suġġett tas-salib.
għalkemm ir-reazzjoni ta' kull wieħed minna tkun bħal ta' kulħadd dik li kemm jista' jkun naħarbu nitbedu mis-salib. Imma llum jew għada hija realtà li rridi jew ma rridux ikollna naffaċċjaw. Is-salib kif qalilna tajjeb Dum Mikiel permezz ta' Fader Alex illejla huwa meta r-rieda tagħna ma tiltaqax ma' rida talla. Kull darba li rida tagħna b'xi mod ma tiltaqax ma' rida talla u nħossuh fuq ġisimna jew fl-emozzjonijiet tagħna jew fil-moħħ tagħna jew fir-relazzjonijiet tagħna. Dakinhar ngħixu is-salib. Hija l-forma, il-konsegwenza ta' tbatija ta' meta jkun hemm nuqqas taqbil bejn dak li nixtiequ aħna u dak li jixtieq il-mulej. U allura t-talbatija tkun illum għal kull wieħed minna biex nagħmlu l-ħila kollha tagħna ħalli noffru is-sakrifiċċji tagħna, id-tbatijiet tagħna. Dawk li jiġu minn jeddhom fuqna u dawk li jiġu fuqna minħabba għażliet favur il-Vanġelu li l-kol kemm aħna msejħin biex nagħmlu. Kien ħeġġiġkom biex id-tbatijiet tagħna, s-sakrifiċċji tagħna, s-taleb tagħna matul dan iż-żmien mod speċjali u fi żmien tar-Randan li dalwaqt nibdew. Hekk nofruhom hekk mod partikulari biex iż-żjara tal-Papa f'nofsna tħalli frott spiritwali qalb il-poplu u tatina enerġija dejjem ġdida pastorali. Hekk nitolbu lil Alla biex iż-żjara tal-Papa f'nofsna tħalli frott spiritwali qalb il-poplu u enerġija ġdida lilna pastorali. Grazzi ħafna u l-lejla tajba lil kulħadd. L-appuntament li jmiss issa il-Bambina Rejt it-tieni ħamis